Il-filmat qarriqi dwar il-festin tal-Bank Ċentrali ta' Malta mar kontra l-liġijiet tax-xandir ta' pajjiżna. Dan qalitu l-Gazzetta Kulħadd fejn spjegat kif il-liġi tispeċifika li mhux permess li fi programm tal-ġrajiet kurrenti issir rikostruzzjoni meta m'hemmx prova li din hi xi ħaġa fatwali. 15 ilu l-programm Sorsi Informati ta' Joe Micallef ħareġ filmat brabta mal-allegazzjoni mhux sostanzjata fil-konfront tal-Bank Ċentrali. Minkejja l-preżentatriċi f'dan il-programm u Joe Micallef qalu li l-filmat kien miġbut waqt il-festin tal-impjegati tal-Bank Ċentrali, il-programm Pjazza żvela li dak li ntwera kien fil-verità filmat imbabas ta' diskoteka f'Barcellona bil-vuċi ta' numru ta' aġenti tal-Partit Laburista jiċċelebraw rebħ oħra fis-sala tal-att tal-voti. Wara li l-programm Pjazza kixef għawar il-qerq ta' Joe Micallef maqbut fuq siq waħda għal darboħra espost bħala reporter qarriqi, Micallef ipprova jiġġustifika ruħu billi qal li din xi ħaġa li tiġri. Iżda l-liġi ċara ferm aktar minn ħsibijiet il-ġurnalist tad-Dar Ċentrali hekk kif tajt li l-ebda programm ta' ġrajiet kurrenti ma jista' joħloq rikostruzzjoni abbażi ta' spekulazzjoni. Wara li ndunaw li m'hemmx aktar modi sabiex jiġġustifikaw dan il-filmat qarriqi, il-produzzjoni ta' Sorsi Informati ħarġu qatta bla ħabel b'attakk koordinat fil-konfront tal-preżentatur tal-programm Pjazza, Karl Stanjo Navarra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.